Bħalma qed jiġri kull tmiem il-ġimgħa sal-aħħar ta' dan ix-xahar l-attivitajiet inwettqu flimkien se jkomplu l-ħadd 14 ta' April f'ġurnata għal familji Maltin u Għawċin mal-korpi dixxiplinarji li se ssir fl-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja. Din l-attività tagħmel parti minn kullana ta' attivitajiet organizzati mill-Ministeri u entitajiet governattivi. Bejn nofsinhar u s-sitta kulħadd huwa mistieden biex jattendi fl-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja fejn fost oħrajn se jkunu qed jittellaw diversi attivitajiet marbuta mal-forzi dixxiplinarji li jinkludu id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Korp tal-Pulizija, l-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi u l-Forzi Armati ta' Malta. Id-dħul għal dan il-jum mal-korpi dixxiplinarji se jsir min-naħa tax-shooting range fi triq l-imqabba fejn hemm postijiet apposta fejn wieħed jipparkja. Fost l-attrazzjonijiet se jkun hemm dawk immirati għat-tfal imma mhux biss, kull min għandu l-fuq minn 18-il sena jista' jipprova u jispara b'arma tal-Forzi Armati ta' Malta, iżda l-mhux se tispara bullets reali imma bullets li jintużaw waqt it-taħriġ. Se jkun hemm bosta werrijiet fosthom ta' vetturi minn kull entità, titjir bid-drones mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u t-taqsima tal-Forensika, il-banda tal-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi imwaqfa s-sena l-oħra, abseiling u dawk tal-araju. Il-pubbliku li ħajattendi se jkollu l-opportunità li jitkellem ma' qatta uffiċjali dwar il-ħidma sfiqa tagħhom għaċ-ċittadin fosthom il-Pulizija tal-Komunità. Polo Zoppardi, uffiċjal fiħdan il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol, stqar ma' One News x'jistenna kull min iżur il-jum mal-membri tal-korpi dixxiplinarji f'Takandja. Il-pubbliku jista' jara l-għodda illi dawn jużaw kuljum, imma aktar importanti minn hekk wieħed jista' jiltaqa' wkoll mal-individwu wara l-uniformi għalkemm dawn jaħdmu f'qasam ta' dixxiplina stretta. Fl-aħħar tal-ġurnata huma missirijiet bħal missirijiet oħra, ommijiet huma taddemmu l-laħam. U wieħed jagħti l-apprezzament tiegħu illi dawn li jaħdmu 24 siegħa kuljum is-sena kollha qegħdin hemm mhux għalija biss imma għalikom ukoll. U ta' min wieħed jara u japprezza l-ambjent li jaħdmu fih u daqstant ieħor l-għodda li għandhom biex jaħdmu. Qabel tlaqna ġibdulna l-attenzjoni tagħna dawn iż-żewġ vetturi li żgur li l-ħadd waqt din il-ġurnata għal familji Maltin u Għawċin mal-korpi dixxiplinarji li se ssir fl-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja se jsibu xortihom.